dik dejjem kienet ix-xewqa tiegħi ġifieri li nsirhom. Kont inħoss ħafna il-bżonn li nsirhom jiġifieri. U f'punt minnhom sirthom. Ija, mbagħad żewwiex jiġifieri. U bdejna naħsbu għat-tfal. Sewwa. Kellna ħriġt pregnant l-ewwel darba. U ta' 26 weeks, 5 days. Nfaqali l-ilma ġifieri u twiled baby premature, kien prematur. Kien kollox sew jiġifieri, għalli kien viable, ġifieri kollox kellu sew, però qabdet infection. U ta' 5 days tliftu. Ifhem kif raw kollox lest. Ġifieri. Kien tir kbir għalikom. Żguru, kien qed il-ħolma tiegħi. Kelli ħafna ħolma għalih. U fl-aħħar, u f'daqqa waħda jispiċċa kollox. Kien mument diffiċli niftakarni noħroġ tara nispregnit nas bil-pusher. Nightmare, insomma. Però mbagħad meta erġet rix pregnant u kelli il-Jean Paul taf kif jisewlu ġieħ ma jibqax daqshekk intens. Għax id-dawru fli tuħsib tifel il-ġdid mbagħad. U kif xtaq Jean Paul? Tan id-dinja u għalina u kien id-dinja. Taf kif wara il-mewt ta' ħuħ. Mbagħad taf kif l-ikbar rigal li qatt sa tajtini u ġek. U kif kien hekk bħala tifel? Jean Paul kien ħelu ħafna. Minn dejjem? Minn dejjem. Kwiet ma kienx ġifieri ma kienx tifel imqareb. Ovvjament tal-ju ġi jagħmel xi praspura jew hekk, imma pereżempju? Dejjem insemmi għadi. Konna Euro Disney, konna fuq ride, ħalla l-basket, nżinna insomma ħalla l-basket fuq ride, u f'daqqa waħda pulizija waqfu kull imkien, waqfu r-rides kollha, u għalluna biex kuħat jitlaqlem, għax sabu basket ħajraw xfieħ, u jina ma nafx li kien ta' Jean Paul, kont għadni ma nafx, bat għalli ma dak il-basket tijaj, somma, panic. U baqa jsemmi ġifieri. U x'kien iħobbu? Kien iħobb l-annimali mill-lista nifhem? Annimali, jħobb ħafna l-annimali, u jħobb ħafna l-BMWs. Sewa? Il-karozzi, le. Il-ħbieb, il-mużika, il-ħwejjeġ, il-flus, il-ħruġ, bħal kull ġuvni ieħor, ġifieri. Imma u jikber, ġifieri mela kellu l-imħabba l-annimali, kellu l-ħbieb, mużika x'mużika x'kien iħobb? Mużika li ma nafx jien. Volieri? Ħafna storbju ma nafx. Ma nafx x'tip ta' mużika kien iħobb l-ajruplani, kien qed jagħmel il-kors tal-pilot, kien faddalu xi l-eżamijiet. Però kien qisu xebba mill-iskola mbagħad kien qed jagħmel A-levels. U dak kien punt ta' tensjoni fil-fatt mill bejniethom. Żgur. Kien jitgħallem il-kitarra wkoll kien jagħmel karat. Kien attiv ħafna. Kien attiv iva. Però kien tifel li tittipuxxjaw ukoll. Ġifieri kont nippuxxjaw ħafna, ġifieri nimmorru miegħu masluħ, anyway, whatever. Kellu bżonn. Konna naraw kif nagħmlu biex taslu. Valja. Imma mbagħad meta beda jagħmel A-levels u nqaladi tal-COVID, qisu tilef l-interess mid-dar, speċi. Iva kien ikollna naqra argumenti fuq hekk u x'hekk. Fil-fatt wieħed mill-iktar naħseb kummenti tan-nejk li qatrajt kien meta xi ħadd kitiblek biex aħjar battu l-iskola flok battu x-xogħol da. Dak l-ewwel kumment li weġġani immens. Fil-fatt nasab mhix li tim nibki. Għax tibda tossok guilty mbagħad. M'għandix għalfejn ħossni guilty ta' imma
bla ma trid. Tibda tħoss naqra gil tax in-nies iġeluk tħossu mhux għax kelli għalfejn ħossu. Jien minn kollox għamilt biex Jean Paul ikompli l-iskola ovvjament. Għaxu kienu mur skola privata. Sana Luigi, iva. Kien kważi wasal għal-pilot, niftakrek tajli, nżommu rġajta tili issa. Għura ħana low levels għamilhom u għadda ġifieri. Kien mixi għallej levels u. Imma mbagħad kif jisu għala 16. Beda jgħid li ma jridx skola iktar id-dejja speċi. U hija xi ħaġa pjuttost normali, naħseb partikolarment fil-ġuventur li tirribella ftit kontra s-sistema li tkun fiha, tibda tfittex biex affarijiet oħra. Iva. U li timur jaħdem hu. Li timur jaħdem biex ikollu l-flus biex ikollu l-ħajja li jixtieq. Issa, ifhem. Ma kien nieqes minn xejn ta' ġifieri, ma li timur jaħdem. X'kien itik Jean Paul li ħadd ieħor ma setax itik? Ifhem it-tip ta' mħabba li jtik ibnek ma ħajtilek ħadd, ġifieri l-ebda mħabba meta dak il-livell. Ġifieri ma tistax tispjega. Tifel ikun parti minnek u ħadd mhu parti minnek li fit-tifel. Ġifieri dik imħabba hija unika u differenti minn kull imħabba oħra. L-imħabba li jtik it-tifel u li tħossin talih ma tista' tħossha l ħadd iktar. Verità. Ħadd u qatt jiġifieri. Verità. U kien affectionate ħafna. Ħafna, iva. Jinkini għannaqni. Iva. Biex kien jinkik? Mhux li ninaj, kemm tinaj. Dejjem hekk sejjer. Kemm sa tinaj ma. Per eżempju, meta ngħidlu ibni sa tallini dak ix-xogħol ma joċċalik speċi. U kemm sa tinaj ħallini. Inti mhux laqwa kuntent int f'xogħolok mela ħallini hekk kuntent. Isra. Xa taqbad tagħmel? Tkun tixtieq tagħmel ħafna affarijiet, imma mhux faċli. Ovvjament tfakarni fil-konflitti li kien ikolli jiena mal-mamiju. L-istess kwa identiċi spiex ta'. Imma isna l-boys ikollna din il-kapaċità li l-mamin daħquha kienet tiġibu bi kbira u bad inkont ndaħħal subajja f'imneħerek biex tieqaf taqbad it-tieni bil-karkura tiġri warajja. Kien itwal minni ma tantx tlaħaq miegħu. Però ġifieri qasaq tgħidlu li għandek bżonn xi ħaġa. Tara hemm anke jġorli l-xirjiet itellali ġifieri. Kontu rib ta' xurġin. Ħafna konna close. Ovvjament. M'hemmx ma nista' nkun ma ħadd iktar close milli hom mat-tifelu. Mela tlaqna.